xi qabelkom ħalli Merħba sinjuri, nselmulkom speċjalment lil fish lovers. U aħna l-Maltin, fish lovers ta' veru, Għaliex it-tajtek? U għaxen kollu tisma fish dik, fish dak, fish kamandoli. Iwejja, fish, ma fish, għara jek taraw ħaġa interessanti li tixtuna ninvestigaw, ebatunna għawnek fuq shooterandanusan.com. U hemm xi ħaġa interessanti li ndaxtaqsam mal-ħut, għax vera fissati. Ta' qabdu bastiment mill-lider u għamlu isu laboratorju biex jifittes speċi ġodda ta' ħut fil-Mediterran. Tajjeb, imma taħseb illi ħajsibu speċi ġodda ta' ħut fil-Mediterran. Ma nafx u għessax jien nikolom għessax ġibu ġibu. Jien li nixtieq inkun naf imma min il-Madoffi joħroġ bl-ismijiet tal-ħut. Jiena nemmen li jekk eżempju nsibbu ta' ġdida jiena nsemmija Daniel Kotsum ma daħal-isem, tifhem? Ma sibx taħdemek. Ħanejlek għaliex. Għax ara daqsxejn dar ritratt dil-ħuta. X'ħut dik? M'għandix idea. Tista' tgħidli kif semmewha baqra? Le ma dik ħuta mhux baqra. Naf li ħuta. Tista' tgħidli kif tista' semmiha baqra ma għax hekk tara żiemel tal-baħar eżempju tifhimha. Għax jixxibaħ naqra isu żiemel kif jimxi u kollu. Imma baqra di ignoranti hu. Ma jafux isemmu l-ħut. Tinkolla. Xejn qalbu ftit-suġġett forsi ma terebdex daqshekk. Mela, ħarġet statistika illi tajt illi f'diversi lokalitajiet f'Malta hemm iktar barranin milli hemm Maltin. L-Imsida hija l-iktar post f'Malta fejn jgħixu fih barranin. Fil-fatt kull ma baqa' jgħixu Maltin huwa inqas minn 40%. Il-Knisja s-soltu tkun l-iktar post biżi fejn jgħaddu n-nies minn ħdejha. Jien ħanintefgħu u ħanara kemm jgħaddu Maltin u kemm jgħaddu barranin. Bonġu. L-ewwel wieħed li ltqajt Malti, ma kellimniex imma Malti. Maltese? No. Maltese? No. Maltese? No. Sorry, thank you. Dik il-mara li qed taraw ma xtaqx titkellem fuq il-kamera. Ma spjegat li kif ilha omora u żmienha tgħix l-Imsida u llum imdawra kemm naħa u kemm in-naħa l-oħra qalt li bil-barranin. Li huma dħulin qalt li ġifieri jgħidu li hello u daw l-affarijiet fil-ħodu qalt li mejja ħasra illi ma xbaqa' Maltin jgħixu ħdejha. Ovvjament din ilha tgħix il-Msida minn mindu twildet. Baqa' Maltin l-Imsida. Ma nafx. Tajjeb, għalmenu. Laqgħet jgħidilna tal-gas ikun jaf. Le baqa' Maltin. Ovvjament, fit-triq ma tantx iltaqa' ma' Maltin, jista' jkun lax isħana, allura aħna nħobbu noqogħdu ġewwa, imma li qalli wkoll tal-gas li meta tiġi l-festa tal-Imsida il-Maltin joħorġu. Insomma, kif in is-sitwazzjoni hija dik irridu naċċettaw li ngħixu mal-barranin l-importanti li ngħixu f'ħalenija u paċi ma' xulxin. U iktar ma mmorru speċjalment waqt il-xar ta' wissu kellna daqsxejn każi ta' nies isuqu taħt l-influenza tal-alkohol, ta' drogi. Allura bżonn nagħmlu xi ħaġa x'taħseb. Morru kelmu lilu iktar minn qatt qabel. Iż-żoblu. Jennifer, kemm il-darba ħanajdlek toqgħodx ittellifni meta nkun qiegħed xogħol. Orrajt, xi darba ħanaqtalek xewtek. U kejlu dak il-kurutu l-għanna. Fiex inġej, fiex irid jien ġeddar, orrajt, fiex irid jien. Ħad tagħmel il-lażanja. U fiex ħad tagħmelha? Fis-sitta? Ma s-sitta nkun id-dar. Ċaw, sa naqtax dejjaqt li. Hobba, fis-saf fuq għajn Jennifer. Naqtaw nibdewx bik. Jiena ż-żoblu ta' żoblu garax bħalma forsi tafu jiena nallem il-karozza lin-nisa biss u dal-ħin biex ma nużawh biex kemm jista' jkun nagħmlu s-servizz il-karozza. Illum ħanorikom kif tibdlu filter tal-NC. Tajjeb, jekk murab mekkanik jisolħu ħaj, dat bġiex sekondi tagħmlu inti, orrajt? U jiena mhux se nħalli xi ħadd toqgħod impaxxi hekk għax immiet barra wieħed għax għadu ħaj. L-ewwel ma tittamel idħol waħda YouTube u fittex il-mudell tal-karozza tiegħek ħata fejn qiegħed il-filter dak hemm taqalaw il-filter mhux xweb bħalu u terġa' twaħħlu. U bekk issa intom ukoll tistgħu tgħidu illi tafu tbidlu il-filter tal-NC tal-karozza daqshekk fottewkom għax wiet. Barra wieħed għax għadu ħaj. Jennifer, ismani, ġej issa jien tal-filmik ħaneħelsu ħammur għall-lażanja. U dak kien kollox għallum infakrukom illi shooter huwa kuljum mit-tnejn sal-ħadd baqalna sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Tajjeb? Tajjeb, morru u natfu il-filters tal-ACs. MCs, skont iżupur. MCs.